Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima ħabbar li se tkun qed tittella l-fiera mirata għaż-żgħażagħ bl-isem ta' iChoose fejn se tagħti opportunità lill-istudenti biex jipparteċipaw u jiksbu informazzjoni li tgħinhom iwieġbu għall-mistoqsijiet li jkollhom dwar il-karrieri li jixtiequ jaqbdu. Din il-fiera se tiġi organizzata fit-tmiem din il-ġimgħa fil-lukanda Excelsior fil-Furjana. Taħt saqaf wieħed l-istudenti se jsibu l fuq minn 40 esebitur li jipprovdu tarif dwar opportunitajiet ta' karrieri u impjieg u jiltaqgħu ma' rappreżentanti mill-istituzzjonijiet. Bekk imbagħad jista' jkollhom ħsieb aktar ċar u gwida aktar informata fuq korsijiet li jistgħu wasluhom għal dak mixtieq. L-attività fil-fatt tgħin biex l-istudenti u anke l-ġenituri tagħhom jibqgħu aġġurnati dwar l-opportunitajiet li jkun hawn fil-mument. Fl-indirizz tiegħu segretarju permanenti fil-Ministeru Matthew Vella qal kif qed jaraw li l-entitajiet rappreżentati jkunu relatati ma' industriji varji biex bekk jibqa' jitħaddan il-prinċipju li l-persuna tibqa' fiċ-ċentru. Bħala Ministeru aħna norganizzaw din il-fiera sabiex l-istudenti tagħna nkunu qed intuhom opportunità li issa li jafu r-riżultati tagħhom kif ħajkunu qed iħarsu lejn il-futur u fejn ħajkunu jistgħu jattendu. Qed naraw li jkun hemm professjonisti li huma mħarġa sabiex jgħinu l-istudent kemm mod personalizzat kif ukoll metodoloġiji differenti biex anke flimkien mal-ġenituri l-istudenti jkunu qed jieħdu l-aħjar deċiżjoni u bekk jassiguraw li jkunu qed jilħqu il-potenzjal tagħhom fis-snin li ġejjin. Il-Ministru Grima qal kif importanti li wkoll deċiżjoni li jieħdu l-istudenti tkun meħuda wara li jkunu ingħataw l-informazzjoni kollha li jkun hemm bżonn f'dak li se jkun qed jiġi offrut waqt din il-fiera u importanti ferm. U propju permezz ta' din il-fiera qegħdin naraw illi nagħtu dan l-informazzjoni tant prezzjuża, tant importanti lill-4,000 student, 4,000 student illi għandhom opportunitajiet biex ikomplu l-istudju tagħhom jew nkella jibdew karrieri f'diversi oqsma li kapaċi toffri l-ekonomija Maltija. Is-Servizzi Nazzjonali ta' Sapport fl-Iskejjel qed tinkoraġġixxi lill-istudenti u l-ġenituri tagħhom biex jattendu għall-fiera iChoose nhar il-ġimgħa li ġej mill-4 ta' nofsinhar sa 8 ta' filgħaxija u l-għada s-sebt mid-9 ta' filgħodu sa 6 ta' nofsinhar.